meditazzjoni. Mediċina, siebi dak li għandi bżonni, wa siebi jetnejdlek rimi som daq it-tapon. Killex l-istess, iwa dejjem l-istess, ovvjament duħan, iwa anti-stress. Wes ħajkun hemm miktub m'hemmx żmien, wes iwa siebi għax għall-infinit tal-ħin. Hawwek siebi xejn mu kalkulat, hawwek tipprovax tifhem kif kont f'dak ir-ritratt. Hawwek xejn ma jiġi b'xejn, għalhekk kulħadd jirranġa bid-dejn, kulħadd irrid il-bimma mal-bimma jħallasa. Imur naqasija xogħol għamilha, ħarremmel saq miż-żob ta' nofs dik iż-żibla qasim issa. Titkun taf minn fejn, niġri fejn, sieħbi ovvjament li jkun hemm xi erba' kallijiet fuq l-idejn. Ta' xejn sieħbi hawnhekk innisitu kollox, warrab miż-żob ta' nofs u attent kif toħroġ. Din hija l-klikka li tista' tgħidilha dinastija, mużika hekk ovvjament li 100%. U ħadd minnkom laqqas wieħed warrabna għallem dan ir-rap li jinstemma ġol ħwienet, ġol karozzi zdungati, alla volja ma tantx tfadal, imma ssib xi waħda lemmu law ġol raħal. Ovvjament m'hemmx ħanżira lina huwa faħal, u toqgħodx tgħid li jien fejn iż-żob nindaħal. Ismi sieħbi ssibbu kullimkien, għalhekk jien ta' triq daqskemm hu ta' triq jien. Ismi ma tappelli, ismi fejn hemm bżonn, iwa sieħbi smajt sewa, ismi jinbidel ma jibqax bon, imma sieħbi jiġi delli tal-istess pezza. Smajt sewa iwa sieħbi jekk hija l-essenza, tipprovax tikkalkula affarijiet laqas joqogħdu fil-boros. Arem iwa sieħbi ħanejdlek jien kif noqmos minn ar-ritmu, ir-ritmu qas tista' tifhmu, in-nies jgħidu li bidlu jien neqpa' ngħid żiblu. Iwa sieħbi għall-eżattezza, għax hawn kulħadd minna lih li ġej jgħid li m'hemmx kwerrenza, ma il-kwerrenza sieħbi jien naqtalkom, jien naqbadkom, ejjew naqallaw ħanejdilkom kif iż-żob nillabkom. Tgħidu ir-rap ilna nobsquh, minn meta intom il-kelma rap kontu tgħidu dan x'inhu. Iwa sieħbi jien huwa jgħidlu l-farawn, xi kultant niġi xi kultant ngħidlek mhux illum, xi kultant inċempel ngħidlek x'ħan nagħmlu issa. Ejja naqallaw sieħbi spirtu pront mhix diska, dejjem friska. Iwa sieħbi dejjem tleq fix-xemx, daw il-kummedjanti neqpa' ma nifhimhemx. Kumbillant, iwa sieħbi kumbillant, u mbagħad jiġi jgħidulek sorry. Int kantant, x'kantant sieħbi jien tifel bħal l-oħrajn, jien suppost raġel imma dejjem bit-tielet-għajn. Daqs li kieku iwa sieħbi jien wieħed minn hemm, ħarem iwa l-isħab qed jgħiduli kimika hemm. Mediċina, sieħbi dak li għandi bżonn, iwa sieħbi qed ngħidlek rimi som daq it-tapon. Killex l-istess, iwa dejjem l-istess, ovvjament duħan, iwa anti-stress. Wes ħajkun hemm miktub m'hemmx żmien, wes iwa sieħbi għax għall-infinit tal-ħin. Hawwek sieħbi xejn mu kalkulat, hawwek tipprovax tifhem kif kont f'dak ir-ritratt. Hawwek xejn ma jiġi b'xejn, għalhekk kulħadd jirranġa bid-dejn, kulħadd irrid il-bimma mal-bimma jħallasa. Imur naqasija xogħol għamilha, ħarremmel saq miż-żob ta' nofs dik iż-żibla qasim issa. Noqmos minn ar-ritmu, ir-ritmu qas tista' tifhmu, in-nies jgħidu li bidlu jien neqpa' ngħid żiblu. Iwa sieħbi għall-eżattezza, għax hawn kulħadd minna lih li ġej jgħid li m'hemmx kwerrenza, ma il-kwerrenza sieħbi jien naqtalkom, jien naqbadkom, ejjew naqallaw ħanejdilkom kif iż-żob nillabkom. Tgħidu ir-rap ilna nobsquh, minn meta intom il-kelma rap kontu tgħidu dan x'inhu.